Ġimniedi ktib ġdid dwar l-attentat fl-1973 minn żewġ negozjanti biex ixaħmu l-membru parlamentari Awċi Angelo Camilleri, magħruf bħala l-Bedeq, biex iwaqqal l-Gvern Laburista ta' Don Mintoff. Il-pubblikazzjoni ġdida tal-SKS bl-isem il-Bedeq ridu jixtruh biex iwaqqal l-Gvern tnieda quddiem l-istess residenza fin-Nadur Għawdex fejn nhar il-31 ta' Mejju ta' 52 sena ilu Roger Camilleri u Ronnie Sajt kienu marru għand id-deputat Laburista u offrewlu somma sostanzjali ekwivalenti għal €1,800,000 fil-valur tal-lum biex iwaqqal l-Gvern li kellu maġġoranza ta' siġġu wieħed. Francis Gallia, l-awtur tal-ktieb, spjega kif iż-żewġ negozjanti ma kinux jafu li moħbijin fil-kmamar l-oħra tad-dar kien hemm l-ispettur John Piscopo u s-Surġent Spiridione Gawci li mbagħad arrestawhom. Tenna li ż-żewġ negozjanti ma setgħux jiġu pproċessati fil-qorti għax waqt li liġi kienet tibgħat sentej ħabs li min jipprova jixtri plejer tal-futbol dak iż-żmien ma kienx teżisti l-ebda pjena għal min jipprova jikkorrompi membru parlamentari. Wara dan l-episodju, il-Gvern kien ressaq każ ta' ksur ta' privileġġ fil-Parlament fejn negozjanti ġew pproċessati u nstabu ħatja u ma nataw il-pjena massima ta' xarej ħabs kull wieħed. Li kien hemm interessanti hu li fil-ktieb ħad tkun iktar infissra illi dawn baqgħu jgħidu dawn żewġ negozjanti li kienu mibgħutin. Mibgħutin mingħand min? Kien l-iskop li l-Gvern jaqa'. Il-ktieb jirriproduċi kelma b'kelma reazzjoni tal-membri tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni fil-proċess fil-Parlament fuq medda ta' 5 seduti differenti bejn l-4 u 13 ta' Ġunju tal-1973 bi-sfond storiku tal-ewwel xhur tal-Gvern ta' Mintoff fejn fost oħrajn kien għalaq il-Kwartier Ġenerali tan-NATO f'Malta u projbixxa li bastimenti militari Amerikani jitlu fil-Port il-Kbir. Minn barra hekk, l-awtur jiżvela rapporti konfidenzjali li jinsabu fil-Kissinger Cables li jmorru bejn l-1973 u l-1976 u jkopru 1.7 miljun rapport diplomatiku u tas-servizzi sigriti Amerikana, fosthom aġġornamenti politiċi moddija mid-deputat nazzjonalista Mario Felice lill-Ambaxxatur Amerikan għal Malta John Getz. Joħroġ kif Felice għal l-attentat ta' tixħim tal-Bedeq kien kważi suċċess. Il-Gvern Laburista kien ilu bis-sentejn fil-Gvern u kellu maġġoranza ta' persuna waħda biss, deputat wieħed. Issa kemm il-darba kieku Angelo Camilleri ċeda għal rikat tagħhom biex jinxtara kien jaqa' il-Gvern Laburista minkejja li kien rebaħ maġġoranza ta' aktar minn 4,500 vot. Gallia kompla li l-Bedeq li kellu l-familja kbira b'13 tifel u tifla informa lill-Pulizija u l-Prim Ministru minnu fih. Meta ġie mistoqsi kif maċċettax dak l-ammont enormi ta' flus, il-Bedeq wieġeb li jien kont soldat tal-azzar fil-Maltemp għala m'għandix nibqa' soldat tal-azzar fil-Mlazzi.